Aġixxejtu u salvajtu l-impjiegi. Dan kien il-kliem li jażel juża l-President tal-Assoċjazzjoni tal-Istabbilimenti tal-Catering Ruben Buttigieg waqt laqgħa f'Kastilja mal-Prim Ministru Robert Abela. Fil-fatt is-Sur Buttigieg kellu kliem ta' tifħir għal miżuri ewlenin li ħabbar il-Gvern fil-pjan ta' riġenerazzjoni ekonomika brabta mal-pandemija. Fost oħrajn semma l-għajnuna tal-Gvern fil-ħlas tal-pagi u l-introduzzjoni tal-vouchers tal-100 € biex jintefqu fl-istabbilimenti fost oħrajn. Dwar il-ħruġ tal-vouchers għalli dawn kienu importanti ħafna tant li kontribwixxew medja ta' 60% tal-beħ u li kieku ma natawx illum dawn ir-ristoranti kienu jkunu magħluqin. Appella biex fix-xhur li ġejjin il-Gvern jerġa' joħroġ skema oħra ta' vouchers biex jgħin lis-settur u lill-familji. Nirringrazzjakom li smajtuna mill-ewwel u mhux li smajtuna imma aġixxejtu fuq dak li konna qegħdin ngħidu u biċċi minn quddiem ngħid li bis-saħħa tal-kollaborazzjoni tagħna magħkom nemmen li salvajtu diversi impjiegi u stabbilimenti. Is-Sur Buttigieg qal ukoll li l-membri tal-assoċjazzjoni huma grati għall-iskemi li nida l-Gvern ta' traħħis fil-kontijiet tad-dawl u tal-kirjiet tan-negozji u appella biex dawn ikomplu jissaħħu. B'reazzjoni l-Prim Ministru Robert Abela qal li mhux il-Gvern waħdu salva l-impjiegi iżda wkoll l-imsieħba kollha involuti fid-diskussjoni fl-aħħar xhur. Spjega kif il-Gvern sema' u implementa u hekk beħsibu jerġa' jagħmel. Il-Prim Ministru qal il-miżuri li ħal-Gvern fil-pjan ta' riġenerazzjoni ekonomika ħadmu u dan kien kruċjali biex pajjiżna żamm il-qatt f'livell baxx ħafna. Dak li l-pjan ta' riġenerazzjoni ekonomika ħadem kien kruċjali biex żammejna l-unemployment baxx, anzi baqa' nieżel flok l-istatistika li kellna jew id-tbassir anzi li kellna li kien se jkollna splużjoni fil-qatt bil-kontra u rejna li naqqasna il-qatt. U dan jawgura tajjeb għall-futur. Intant il-Prim Ministru qal kif il-budget li jmiss li se jkun preżentat fit-19 Ottubru se jkun wieħed b'saħħtu, pożittiv u ambizzjuż minkejja ċirkostanzi li ġabet magħha l-pandemija. Qal li l-għan ewlieni se jkun dak li jindirizza setturi partikolari li permezz tagħhom il-Gvern se jkompli joħloq stimolu ekonomiku li jasal f'kull faxxa tas-soċjetà.